Eluf ta' Maltin u Awċin inġabru fil-belt biex iwasslu messaġġ wieħed, messaġġ kontra l-korruzzjoni fl-Istat bil-Prim Ministru Joseph Muscat innifsu li ma jieħu l-ebda azzjoni fil-konfront ta' nies qrib tiegħu bħal Chief of Staff Keith Schembri. L-istess Schembri li tnejn li għadda għażel li waqqa livell li beda u stess għax qal li ma jridx jinkrimina ruħu. U minkejja din id-dikjarazzjoni ta' seħeb il-Prim Ministru stess li għandu biex jinkrimina ruħu, Muscat jibqa' siket daqs li kieku qatt ma ġara xejn. Fil-fatt tal-darba tnejn esprima l-fiduċja sħiħa fiċ-Chief of Staff tiegħu u żammu fil-pożizzjoni għolja li għandu. Quddiem dan kollu, il-Maltin u l-Awċin inġabru feluq il-25 xahar mill-qtil brutali tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia b'messaġġi favur il-verità u l-ġustizzja b'vuċi waħda kontra l-korruzzjoni f'pajjiżna. Preżenti fosthom kien hemm ukoll fost l-oħrajn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u għatta membri parlamentari tal-partit. Nies issa minn rajhom is-soċjetà ċivili l-poplu qed juri l-adapp tiegħu. Ma nistawx nibqgħu nagħmlu l-ħsar pajjiżna. Ma nistawx jibqa' li konna nies bħal Keith Schembri fl-ogħla pożizzjonijiet tal-poter f'pajjiżna. Ma nistawx inkunu maħkumin mill-maħmuġin. Dawk preżenti imxew minn quddiem il-bini tal-Parlament sa quddiem il-qorti fejn inżammu għatta diskorsi minn membri differenti tas-soċjetà ċivili. Sabiex inżidu l-impenn tagħna kontra l-korruzzjoni u sabiex pajjiżna finalment naraw illi konna tmexxija onesta. Il-korruzzjoni hija problema nazzjonali li teħtieġ soluzzjoni nazzjonali. Anke hawn dewa l-appell biex issir ġustizzja mhux biss ma' Daphne Caruana Galizia iżda anke ma' dawk kollha terida tajba li jridu jgħixu f'pajjiż nadif.